L-irwin vivaċi u l-maskaruni fil-karnival tan-Nadur, maquda flimkien mal-ġmil naturali Għawdex f'dan iż-żmien tas-sena, reġgħu attiraw lil bosta persuni lejn il-gżira ta' Tletoljiet. Din is-sena f'ammonti aktar minn snin preċedenti, tant il-Ministri għal-Għawdex u tat-Turiżmu jiddeskrivew dak tal-2017 bħala l-aqwa karnival għal-Għawdex f'bosta snin. B'80,000 passiġġieri jaqsmu l-fliegu kien hemm żieda ta' 10,000 persuna li żaru Għawdex meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Fit-tmiem il-ġimgħa l-GoTo Channel għamlet 20 vjaġġ aktar mill-iskeda normali. Għalkemm dan huwa l-istess ammont ta' vjaġġi li saru mill-istess kumpanija 5 snin ilu, din is-sena l-GoTo Channel ġarret 15,000 passiġġier u 4,000 vettura aktar mill-jiem tal-Karnival tal-2012. Kien spjegat kif is-suċċess tal-Karnival f'Għawdex jingħaqad mas-suċċessi miksuba fl-2016 fejn fil-Gżira Awċija aktar minn 1,150,000 persuna għattaw il-jieli f'lokandi u akkomodazzjonijiet turistiċi. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija Turiżmu Awċija Joe Muscat qal li l-assoċjazzjoni mhux biss hija sodisfatta bis-suċċess tal-Karnival f'Għawdex, iżda hija sodisfatta wkoll li l-Gżira Awċija saret destinazzjoni turistika s-sena kollha, inkluż fix-xhur tax-xitwa. Biss ma' 28 miljun euro qed ikunu ġenerati fl-ekonomija Awċija mill-Maltin. Il-negozju għas-settur turistiku kien tajjeb ħafna, huwa perjodu illi s-settur ikun qed jistennih u din raġuni illi s-suq domestiku ikun fl-aqwa tiegħu. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis qal li dawn ir-riżultati huma sinjali li għandna ekonomija b'saħħitha u li l-Gvern jinsab iffukat u maqut u qed jinvesti aktar fis-settur turistiku. Riżultat ekonomija b'saħħitha, in-nies għandhom iktar disposable income, għandhom iktar flus xonfqu u għalhekk qed jagħmlu dan. It-tieni ħaġa huwa s-settur privat Awċi li qed jemmen u jinvesti iktar f'infrastruttura turistika, f'lukandi u f'butik hotels. Il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo qal li l-Gżira Awċija tgawdi mill-ġid li qed jinħoloq fil-pajjiż. L-ekonomija f'Għawdex kibret b'10 darbit aktar minn taħt gvern nazzjonalista. Aħna bħala gvern dejjem ħdimna bħala tim, u dan naħsibu importanti li jkollok warajk il-Ministru tat-Turiżmu u jkollok warajk l-MTA, l forsi li inti jkollok dak is-sosten importanti fil-qasam turistiku li Għawdex jimxi l-qoddim.